Transport Malta u Ambjent Malta laħqu ftehim bilan li xogħlijiet tal-landscaping u tisbieħ madwar l-infrastruttura tat-toroq isiru f'ħinijiet fejn ikun hemm lanqas karozzi, dawk deskritti bħala l-off-peak hours. Dan il-ftehim jiforma parti minn sensiela ta' miżuri oħrajn li qed jiġu introdotti fuq medda ta' 18-il xahar biex tiġi mitigata l-isfida ta' traffiku f'pajjiżna u bekk jitnaqqas l-iskariġġ u tiżdied l-effiċjenza. Preżenti għall-iffirmar kien hemm il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet li tenna li dan hu pass ieħor fil-pjan tal-Gvern li jutilizza t-toroq u l-infrastruttura preżenti b'mod aħjar. Dan il-ftehim se jwassal biex dan ix-xogħol se jsir bejn is-6 u d-9 ta' filgħodu, kif ukoll bejn l-4 ta' wara nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija matul il-ġimgħa u bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar is-sibt. B'dan ma japplikax għal każi fejn ix-xogħol ma jaffettwax il-flus ta' traffiku. Di għalkemm tidher miżura żgħira hija miżura li meta jkollok it-tindif ta' il-landscaping ta' daw ir-roundabouts u daw is-central sibs għaddej fil-ħin li jkun hemm l-iktar karozzi fil-ġurnata joħolqu l-konvenjent enormi. Allura nirringrazzja lill-Ambjent Malta li fehmu mill-ewwel fejn irridu naslu issa minn issa l-qudiem nibdew naraw anke dan il-landscaping isir f'ħinijiet li jkun hemm l-inqas impatt fuq it-traffiku. Il-ftehim ġie ffirmat mill-Kap Eżekuttiv tat Transport Malta Kert Farrugia u mid-Direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta Herman Gallia.